Kif il-lejla il-poplu Malti biħġaru jagħmel il-visti ta' seba' knejjes u jżur l-altari tal-adorazzjoni li jżejnu il-knejjes ta' pajjiżna. Dalgħodu l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna mexxa l-funzjoni ta' ħamis ix-xirka fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-quddiesa ta' tberik ta' żjud issir kull sena nhar ħamis ix-xirka. Iċ-ċerimonja bdiet billi l-konċelebranti selmu bl-inklinazzjoni profonda l-artal u wara is-saċerdoti preżenti telgħu ukoll ibusu l-artal. Waqt l-omelija tiegħu l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna sellem lill-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa. Wara mbagħad u għatenna li l-mulej illum qed jidlek lil kull wieħed u waħda minna biż-żejt tal-ferħ u qed waslinna l-bxara tajba li qed tħabbrilna id-duwa u l-ħelsien filwaqt li ttina l-ħniena tal-mulej, propju fis-sena liturġika li ninsabu fiha is-sena tal-ħniena. Matul din iċ-ċelebrazzjoni ġew ippreżentati u imbirka ż-żjud tal-morda, tal-katekumeni u anki tal-griżma. Dawn iż-żjud ikunu jistgħu jintużaw fil-funzjonijiet liturġiċi matul is-sena li jmiss. Iż-żejt tal-morda jintuża waqt il-griżma lil dawk li jkunu waslu biex jgħaddu għal ħajja eterna, tal-katekumenat waqt il-mamudijiet u anki meta jkun hemm xi adult li jkun ħajsir nisrani, filwaqt li ż-żejt tal-griżma jkun ikkonsagrat biex jintuża fil-mamudija u l-griżma tal-isqof. Jintuża wkoll meta jiġu ikkonsagrati l-artali u slaleb tal-konsagrazzjoni fil-knejjes. Wanjus tkellem mal-kappillan tal-Iklin Father Keith Bonnici u staqsejnieh x'inhuwa s-sinifikat ta' din il-quddiesa għalih. Is-sabiħ ta' din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu u li aħna saċerdoti nġeddu l-wedit tagħna biex naqdu lill-Alla u naqdu lill-poplu tiegħu. Dan huwa t-ġdid tal-wediet li għamilna dakinhar tal-ordinazzjoni tagħna. Il-kappillan tal-Iklin ħeġġeġ lil-lajċi biex jipparteċipa f'dawn il-funzjonijiet spiritwali waqt din il-ġimgħa imqazza salajt il-kbir. Jiena nistieden lin-nies tagħna biex għada wara nofsinhar fit-tlieta jiġu ċelebrazzjoni tal-Passjoni tal-Mulej. Ċelebrazzjoni sempliċi bitqarbin ma tkunx quddiesa. Imbagħad il-wara hemm ħafna postijiet fil-gżejjer tagħna fejn hemm il-proċessjonijiet bil-vari tal-ġimgħa mqazza, sibtilgħid fil-għaxija, il-velja tal-veljiet, ngħaddu l-ħin nimmeditaw fuq il-kelma talla, l-istorja tas-salvazzjoni, u mbagħad titkanta l-Exultet l-innu ta' ferħ għax Kristu rixxoxta.